Buonasera, Inter wieħed Sassuolo 2. Eh, ħanibda fuq spunt mużikali llum. Il-kantant Taljan Luca Battisti u min jifhem u jsegwi l-mużika Taljana, speċjalment dik ta' snin 70 u 80, ħajfhimni mill-ewwel. Il-kantant Taljan Lucio Battisti fl-1996 kien ħareġ diska fejn fiha prattikament u jgħid ancora tu ma non dovevamo vederci più u din id-diska ġiet f'moħħi eżatt il-ħin kif rajt dak il-ballun ta' Berardi dieħel. Ma nistawx neħilsu minnu dan il-plejer. Jekk fil-passat kellna Shevchenko, illum għandna l-Berardi li puntwalment loba wara loba wara loba dejjem irid isib il-mod kif iwaħħalulna. U ovvjament qed ngħid hekk fid-dawl tal-fatt li Berardi kellu jħalli s-Sassuolo fis-sajf biex imur mal-Juventus. Għalhekk ukoll ġiet nifrasi d-diska ancora tu tal-Lucio Battisti. Min irid jismagħha hija waħda mill-aħħar diski klassiċi li kellu dan il-kantawtur popolari Taljan tmur lura l-1976. Naħseb waħda mid-diski favoriti tiegħi mir-repertorju ta' Battisti. Biss u nfakkarkom li qegħdin xandira diretta għal daqstant diġà qed nara xi kummenti li ser naqra. Biss illum kien hemm xi ħaġa li ddejqitni ħafna fil-kamp tal-Inter għaliex ovvjament il-Berardi ta' dak il-gowl irridu ninżawlu l-kappell. Imma kemm konna traskurati fuq quddiem ħbib tiegħi illum. Wisq konna traskurati, wisq. L-idejat kienu qed ikunu tajbin, imma l-aħħar ballun da rivedere, un pis da rivedere, fil-fatt anke fuq il-forums tal-Inter li nsegwi jiena, rajt anke kummenti tipo qed jinħass Dzeko, qed jinħass Ċikku, qed jinħass Spiru, qed jinħass Peppu, jiġifieri naħseb xi ħaġa li fit-training irridu naħdmu fuqha għalkemm nafu illi ir-repart offensiv tal-Inter huwa l-iktar wieħed deboli illi hemm fl-iskwadra jiddispjaċini ngħid. Jiġifieri mill-bqija ifhimni dik il-konsent tiegħi Sommer ġab ġis-sejfs tajbin imma għamel froġa madornali fl-ewwel gowl illum. Jiġifieri mhux inkunu għedna kollox ukoll u għal dawk li jiddelettaw bil-flokkijiet nissuġġerilkom tikkunsidraw tixtru l-flokk ta' Sommer, però ma tantx ġablu risq għax kif rajna llum udina l-swietna l-punti issa fimni. Ix-xemx tgħid iżjed fuq din il-logħba. U l-ironija kienet illi skurjajna l-gol tal-vantaġġ fil-mument opportun. Fit-tmiem l-ewwel taqsima Dumfries illi skurja l-gowl eżattament fil-ħin opportun. Imma, ħanibdew naraw naqra ftit kummenti. Rubi Kulkieri, possibilities diġà jiena mejta li qasif ilħu jimxu wara bis ftit lob, ma nistax nifhem, issa ridna telfa llum. Rudi, jiena pjuttost naħseb li għadna ma ġejniex ftana wara dawk il-ħomsa li tajna fid-derby. Għaliex ma Empoli rbaħna bitqanżieħ, ma s-Sosjedad konna nafu x'kien ġej, kien punt misruq llum. Però llum
iktar mill-tenuta fiżika nerġa' ntenni. Il-fatt illi fuq quddiem l-aħħar ballun dik il-final touch ma konniex hemm. Ronald fsadni li inkwitani Antonello li m'hemmx attakkanti fuq il-pankina li jistgħu jbidlu l-logħba meta Lautaro u Thuram ikollhom logħba ħażina 100%. 100%. 100% Ronald. Ma tantx hemm xi iżjed fuqha għaliex qed ta' abjad fuq l-iswed. Antoine Ellul, bla telfa ħadtuh il-lik, Antoine jien ma jidhirlix li għaddet li ħaneħdu l-lik bla telfa biex nkunu biex nkunu ċari. Anzi, qas jidhirli li qed li se neħdu l-kampjonat. Kull ma qed huwa Inzaghi għandu supercar issa stalih biex jinduna u jaraf li wassalna fl-arti mweda. Ovvjament, insellimlek Sur Antoine. Eh, Mark Xkembri, dan is-Sassuolo isom il-Real Madrid kontra t-timsil kbar. Mark Xkembri li Mark ġranna bħalek il-ġimgħa l-oħra s-sibt laqqattu għantom illum laqqatna ħafna. Ovvjament, Brady qed jitkellem ħabba l-fatt li llum qiegħed bil-flok taċ-ċentenarju bl-iskudetto ma fem. Dak kien kombinazzjoni llum. Aless Rick passoltu referi kontra l-Inter serja mafja kif tista' ma tagħtix dak il-penalty. Għalli ma episodju qed tirreferi Aless ħalli nkun nista' nwieġbek. Li hu żgur li kien hemm episodju bejn Darmian u Pinamonti il-ballun deċiżjoni teħda deċiżjoni korretta għaliex il-ballun Darmian missu l-ewwel ballun. Ertin Kamiller qed jgħidilna li bassilna l-bowni, ifhimni ma tistax tirbaħ dejjem Ertin. Jiġifieri, Brady buġeja forsi tal-programm 11 ta' billew 60 persuna jsegwuna live, keep it up. Brady tistennija meta l-interijiet il-fuloba. Voldieri illi il-views ikunu naqriżiet imma ovvjament huma riżultati li nieħdu pjaċir bihom. Joseph Mark insellimlu Sommer l-aktar plejer ma kellux ħtija llum, Sommer Jokes l-ewwel gowl. Naħseb seta' kien naqra seta' ġabu naqra aħjar. Jiġifieri, issa forsi kumment finali fuq il-formazzjoni. Ifhem il-formazzjoni naħseb li l-informazzjoni se talab, volli seta' beda biha. Mhux li kien hemm xi ħafna forsi x'tibdel. Il-problema kif qed ngħidu irridu noqogħdu attenti kif nagħmlu fl squad rotations issa. Nhar is-Sibt għandna l-logħba mas-Salernitana, il-logħba li jmiss fid-dawl tal-forma ħażina li kellna f'dan l-aħħar tliet logħbiet. Issa saret logħba perikoluża u logħba illi ma nistgħux infallu għax issa ovvjament jekk inħarsu lejn il-klassifika il-Milan leħquna u l-Juventus ġew ġiex punti daqsna. Joseph qed nitkellem fuq il-gow tal-Sommer weħel fuq il-gow tal-1-1. Il-gow it-tieni wetta Berardi ma tista' tgħid xejn fuqu. Jonathan Vella m'hemmx tagħmel tunell. Paċenzja, jitkellejja falzon, il-Milan rebħu 6 punti llum qed nara ħafna supporters Milanisti illi daħlu fil-programm ġustament da meta jitlef it-tim rivali ovvjament issa ma jidrajni għal YouTubers meta jfallu tal-Liverpool jidħlu ktar tal-United illum fallejt jien deħlin iktar Milanisti u Juventini ċista tilment illi nżommu id-diskors fil-ground bħalma dejjem ngħid. Issa bħalma qed ngħid issa mis-Salernitana rridu ma nistgħux infallu. Tajjeb niftakru wkoll li s-Salernitana ħadulna draw fil-aħħar logħba tal-kampjonat tas-sena li għaddiet l-ex Kandreva u ħanaqafaw ma nfurx ngħajjatlu. Osservazzjoni tajba ta' Kit Falzoni hija lil Milan illum rebħu 6 punti.
teknikament naħseb li jekk tiġi, Simon Attard, Pavard għandu jkun titolari. Naqbel miegħek li Pavard għandu jkun titolari, jiena fil-fatt il-difiża titolari tiegħi għandha tkun Pavard, eh, Acerbi, Bastoni. Domanda li xtaqt forsi nsaqs il-coach illum hija meta kun minn taħt xin ir-raġuni illi ddaħħal lil De Vrij minn flok Acerbi flok tipprova soluzzjoni naqra iżjed offensiva. Dik ukoll hija sostituzzjoni illi ma qbilx magħha. Naħseb li mibqija dak li kelli xi ngħid għettu għallum nota żgħira da iktar kmin illum kellna l-mit programm mis-sensiela Mix Zone. Grazzi u proset lil YouTubers kollha illi qegħdin jgħinu biex dan il-programm jirnexxi. Grazzi wkoll lill-udjenza u lill-sponsors tal-fiduċja kbira illi dejjem turu fin-netwerk tagħna. Nfakkarkom ukoll illi sew Mixo, il-programm ta' Mixo ta' żied kmini dalodu, kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tistgħu issibuhom fuq il-YouTube channel tagħna, għaldaqstant tinsewx tafsu dik is-subscribe hemmhekk. L-appuntament tagħna magħkom issa huwa għal għada fid-disa, anzi fit-8 nofs il-programm oħra mis-sensiela Mix Zone. ħana naqra x-kummenti qabel ma nagħlaq ħalli naqrawhom. Nizza Liba din ta' Pavard waħda mill-paprati ta' Inzaghi, vera l-darjan dina tajjeb ħafna imma ma tistax tgħid li hu post Pavard, jiena naqbel miegħek kif fuq din il-kwistjoni. Glenn Karwan, jena l-klers l kienu Bastoni, Darmian u Ċalanoglu. Darmian Iva, Bastoni Iva, Ċalanoglu ftit derlum. Ħantijielek. Glenn Saliba. Għal-kem interest ma rajtx ħmerijiet bħal xeba interesti oħra għax kull meta nitilfu taf x'jagħmlu kemm jaqlawlhom Glenn jiena il-prinċipju tiegħi dejjem kien li huwa abjad abjad, li hu iswed iswed. Jekk għamilna xi ħaġa tajba irrid ngħidha, jekk għamilna xi ħaġa ħażina irrid ngħidha. Grazzi wkoll lilek Glenn talli issegwina. Kumment fuq Inzaghi illi nixtieq ngħaddi finali huwa illi bħala homework issa li għandu nhar is-sibt għal nhar is-sibt dak l-aħħar il-finishing li jrid jirranġa u forsi jieħu deċiżjoni fuq Pavard li jibda lilu. Naf li forsi qed jippruva jdaħħlu bil-mod imma naħseb illi hemm bżonn naġlu l-proċess ta' dħul ta' Pavard il għaliex hemm bżonn li jkun iktar preżenti fil-ground. Jiena issa ser nieqaf hawnhekk narakom is-sibt wara l-logħba Salernitana Inter bis-sada kif qedtilkom ikollna programm oħra mis-sensiela Mix Zone flimkien ma' Kurt Kembri għal Brentford Arsenal, Joseph Magri għal Cagliari Milan u Kopajt Chris għal Liverpool Leicester. Il-lejl tajjeb, ħudu ħsieb u sempre Forza Inter. Ciao.